Waqt il-programm pjazza fuq dan l-istazzjon, it-tabib u deputat laburista Michael Farrugia irrefera għal mod kif il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iżżuffjetta bil-fatt li Andrea Prudente ġiet qalbtala f'Malta waqt li kienet ilha u spjega li mara li jkollha madwar 15-il ġimgħa tqala fil-fatt tista' ssiefer u żied jgħid li l-professjonisti mediċi jirrikomandaw lil nisa tqal biex ma jsifrux biss lejn l-aħħar ftit ġimgħat ta' tqala. It-tabib Farrugia innota l-inkonsistenzi tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar l-emenda u qal li qablu biss fuq ħaġa waħda, il-gidba li b'din l-emenda se jidħol l-abort liberu. Jekk tgħid li eżattament x'inhija l-linja prinċipali li kolli qablu fuqha? M'hemmx. Mela, kellna wħud li qalulna taħt l-ebda kundizzjoni laqqas qed tmut m'għandu jsir intervent. Kien hemm oħrajn qalulna trid tkun fix-xifer tal-mewt biex tagħmel intervent. Kien hemm oħrajn qalulna isma' jekk tkun hemm kwestjoni ta' mewt. Iva tajjeb li tintervjeni. Kien hemm oħrajn qalulna le fejn tidħol is-saħħa gravi eċċetera m'għandix tidħol. Kien hemm oħrajn qalulna iva fejn tkun hemm saħħa problemi gravi għandha ssir basta mhux f'każijiet mentali. U l-verżjonijiet differenti illi smajna. Punt interessanti da, Jien, ħankun nismijak, Karl, għadni ma nafx. L-ulka ħaġa li naf hija ħaġa waħda li jaqblu kollha fuqha. Il-gidba illi bdil l-emenda sandaħlu l-abort liberu ġewwa pajjiżna. It-tabib Farrugia ta' eżempji ta' każijiet realistiċi li jirrelataw mas-saħħa tal-omm matul it-tqala. Mara tqila illi għandha 30 ġimgħa tqala. Yani għandha kanser tas-sider li nafu li jkfit għalekun feroċi. Mela, nweldu t-tarbija u nibdew il-kura l-mara. Mara illi għandha 23 ġimgħa tqala u għandha kanser tas-sider nafu li fitqala feroċi u din it-tobba jkellmu lil maredu l-isma. Ħanipprovaw nġebdu dil-ġimgħa. Għax 24 ġimgħa hemm ċans li nwelduh u bil-kura li jingħata it-tarbija tiegħek tgħix. U nibdewlek il-kura mill-ewwel nissalvawkom it-tnejn. Għandek sitwazzjoni oħra fejn għandek mara tqila. Għandha kanser f'sidera u għandha 5 ġimgħat, 6 ġimgħat ta' tqala. U nafu illi il-kanser huwa feroċi meta mara hija tqila u l-mara ħankun qegħdin inkellmuha. Isma' il-kanser tiegħek mhux se jwassal laqqas 24 ġimgħa, probabbilment tilħaq tmut int u miegħek tmut it-tarbija. Ma nistgħux nibdewlek kura, ma nistgħux nibdewlek kemoterapija. Aħna il-parir tagħna huwa illi tittermina tqal ħanibdewlek il-kemoterapija. Imma fl-aħħar mill-aħħar hija l-mara tiddeċidi xi ma tiddeċidi. Isma' jiena ħanati ċans u mmut jien u mmut it-tarbija. Ħadd musida, ħadd qed jimponi fuqha, hija deċiżjoni tagħha. Imma t-tobba affarijiet li ġraw daw, da mhux qed nivvinta minn żniedi.